Dr. Muscat, um, ma nafxek kħaris lejn il-gazzetti dal ħodu ma fidi għandi e-mail il liġi publikat fil-gazzetti kolla, fil-gazzetta di Malt Independence Kuzani. Um, il-li għidbek, il-li bazikament inti uh, l-istoria il-li banek ta' fama internazjonali il-li mu ix jacċettaw Maltin. Għalda, stant nishtiq nistaqsik, jek ma importax, il-mistaqsija. Um, Kif jirnexxilek il-li għed t-meri dak li u iswet fuq labjat u ovju jina għandi korrespondenza oħra illi turi l Commerce Bank ċaħat dan kollu. Għandek email mail s fuq l-abja ta' unek? fuq għandi mail email mail għat għandi e-mail fuq l-abja li tajt bil-maqlub ta' dan kollu. Għat nipublika dan l email mail dak li rrit nipublika. Lex, e-mail nipublika il-poppi dan l-e-mail, Jien qed ngħidlek jien għandi l-informazzjoni is fuq l-abjad ukoll. Tlabt, rispett kollu mhux lill-independent jew li lek, Ma għalfej eh, ma t-iġtib publika għad li mail imma li għattajt inti. Biex dak Biex t sustanza dak li għattajt inti.